Fl-ewwel kwart ta' din is-sena bejn Jannar u Marzu, l-ekonomija ta' pajjiżna kibret bi 3% jew aktar mid-doppju ta' dak reġistrat fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. Fl-istess ħin ukoll l-ekonomija Ġermaniża staġnat waqt li dawk fl-Awstrija, is-Slovenja u l-Ungerija naqsu. Aktar minn kwart ta' tkabbir ekonomiku f'Malta kien dovut għal konsum akbar mill-familji. Dan jirrifletti l-fatt li kien irreġistrat l-ogħla ammont ta' dħul għal ħaddiema li qatt ġie osservat fl-istorja, rekord ta' 2.4 biljun euro li hu 7% akbar mill-ammont ta' dħul osservat fl-2024. Fl-ewwel kwart tas-sena wkoll il-ħaddiema bdew igawdu wkoll mill-effetti tal-akbar tax cut li qatt saret f'pajjiżna. Grazzi għall-investiment tal-Gvern, id-domanda domestika tiebet ukoll bl-iżjed investimenti jsiru f'makkinarji u proprjetajiet intellettwali. Il-bilanċ tal-pagamenti internazzjonali ta' pajjiżna tjieb ukoll fil-perjodu in kwistjoni, hekk kif kien hemm żieda fl-esportazzjoni ta' aktar minn 155 miljun euro. Fl-istess waqt, it-turiżmu laħaq livelli rekord u s-setturi diġitali komplew jikbru brata qawwija. Iżjed kabbir meta mqabbel mas-sena li għaddiet kien ġej mis-servizzi professjonali, amministrattivi, finanzjarji kif ukoll diġitali. Anke fis-settur tal-akkomodazzjoni u r-ristoranti kien hemm kontribut qawwi ħafna, frott it-tisjieħ rekord fit-turiżmu, bid-domanda domestika tibqa' qawwija kontra dak li seħħ fatt ta' pajjiżi oħrajn fejn il-familji ntlaqtu ħażin ħafna mill-politika ta' awsterità imposta mill-gvernijiet rispettivi.